Minn żmien il-COVID ngħidla fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' xi 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li proprju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Jiena Father Charles Attard, qed niċċelebra l-Qudiesa fil-Kappella tal-Kurja, Father Charles Dun Charles Missiġġiewi, ili 46 sena saċerdot, kont kappellan fit-3 parroċċi, dal-aħħar kont direttur tal-Moviment ta' Kana. Issa jekk Alla jrid f'Jannar li ġej nibdew proġett ġdid tal-Kolleġġ Saċerdoti Missjonarji San George Preka. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U b'din it-tislim eżis nagħtikom merba għal din l-Ewkaristija tal-21 ta' Diċembru din il-ferja privileġġjata bi preparazzjoni għall-miliet. Ejjew kuti narfu ħtijietna ħalli kif xiex niċċelebraw dawn il-mister qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek Mulej il-qattalb li aħna l-poplu tiegħek qegħdin nagħmlulek biex kif nifirħu b'ibnek il-waħdini fil-midja tiegħu fostna bħala bniedem, hekk ukoll niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jiġi fis-seta tiegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Anja tal-Anijiet. Leħen il-maħbub tiegħi, araħ u ġej jaqbes fuq il-muntanji, jitqabes fuq l-oljiet. Il-maħbub tiegħi qisu xi għażiela jew ferħ ċrif. Hemm huwa wieqaf wara l-ħajt tagħna, iħares minn ġottieqa
u jarrex wara l-gradi tal-ħadid. Qabad jitkellemu il-maħbub tiegħi u qiegħed jgħidli, maħbuba tiegħi, ejja sabiħa tiegħi. Għaxara għaddiet ix-xitwa, spiċċat ix-xita, marret. Fuq l-arġa der il-wart, iż-żmien tal-għana wasal. Fuq artna nstama leħen il-gamim. Diġà beda mit-tin ħireġ il-frott. In-nwar tad-dwieli xerret riħa ħelwa. Maħbuba tiegħi, ejja, ġmil tiegħi. Ħamima tiegħi ġewwa xuq tal-blat, moħbija ġo xirdum, urini wiċċek. Semmali leħnek, għax leħnek ħlejju u żbejjaħ wiċċek. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għannulu għanja ġdida. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għannulu għanja ġdida. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Ngħidu flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għannulu għanja ġdida. Imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel b'wirtu. Ngħidu flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għannulu għanja ġdida. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab lena ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Ngħidu flimkien, għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għannulu għanja ġdida. O xemx tila, dija tad-dawl ta' dejjem, u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Malli Elizabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'idnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju llum qed jagħtina l-esperjenza ta' żewġ nisa. Imma minn dal-Vanġelu nistgħu nisiltu diversi riflessjonijiet. L-ewwel nett, il-mod ta' kif jibda l-Evanġelju llum. Marija marret tħaffef. Marret tħaffef biex taqdi. Saret taf li Elizabetta ukoll qed tistenna tarbija u marret tħaffef. Marret tħaffef biex tkun eżempju ta' djakonija tal-qadi. U allura naħseb dan huwa qisu l-ewwel ħsieb li jpoġġi fil-qalb tagħna l-Vanġelu tal-lum.
Eżempju ta' kif għandha tkun l-imġiba ta' kull nisrani li ma jistax jitlef ħin u żmien biex jaqdi lil minnu fil-bżonn u jista' jkun l-iktar nies qrib tagħna, forsi anke fil-familja tagħna stess. It-tieni ħsieb li jagħtina dal-Vanġelu huwa hekk żewġ nisa ferħana kif semmejna diġà. Imma ferħana bir-rigal tal-ħajja. Elisabetta mara mdaħla fi żmien u Marija tfajla it-tnejn jistennew tarbija. Ferħana bir-rigal tal-ħajja. Donnu llum eżiż forsi mhux kulħadd ikun ferħan bir-rigal tal-ħajja. Kien tkun l-esperjenza sabiħa li ħafna drabi aħna hekk is-saċerdoti niltaqgħu ma' li kollha tarbija u jgħidulek ma nistax nemmen bil-miraklu li għandi fidejja, il-miraklu tar-rigal tal-ħajja. It-tielet ħsieb li jagħtina l-Vanġelu huwa li jurina kif Alla juri lilu nnifsu fl-aktar esperjenzi umani tal-ħajja. Vanġelu li jurina kif Alla qed juri lilu nnifsu fi żjarat tagħna. U jkollna ħafna żjarat fil-ħajja tagħna. Żjarat l-importanti juru l-umanità tagħna. Alla juri lilu nnifsu fil-ferħ, juri lilu nnifsu fit-tqala, juri lilu nnifsu fil-ferħ ta' tfal, juri lilu nnifsu speċjalment fil-qagħda ta' xulxin, fid-dar, fil-familja. U għalhekk iva luqa ridna naraw kif Alla għandu post f'dawn l-esperjenzi wkoll. Ir-raba' ħsieb huwa Elisabetta tbierek lil Marija bħala ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. Marija li temmen il-kelma u tgħix dak li temmen. U allura forsi l-mistoqsija li nistieden lil kulħadd biex jagħmel illum hija kemm qed naqra u ngħix dak li naqra. Kemm qed naqra l-kelma tal-Alla u kemm qed ngħix il-kelma tal-Alla. U għalhekk illum nitolbu lill-mulej biex aħna wkoll bħal Marija u Elisabetta narfu l-preżenza tal-Alla fl-aktar mumenti komuni tal-ħajja. Kemm importanti li dawn il-mumenti komuni ma nħalluhomx jaħarbulna għaliex Alla qiegħed hemm ukoll. U l-preżenza ta' Alla timliena bil-ferħ kif imliet lil Marija u lil Elisabetta bil-ferħ. Il-mulej Ġesu ġej fostna il-poplu ġdid tiegħu biex iġeddidna b'imħabbtu u jagħtina l-milja tal-ferħ. Iż-żjara tiegħu tibni darba l dejjem relazzjoni ta' erosija mal-Knisja. Nitolbu biex bħal Marija u Elisabetta aħna wkoll nilqgħu bil-ferħ tal-fqajrin iż-żjara tiegħu aħna mintennu. Temmu lej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Temmu lej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Biex il-Knisja tkompli x-xandar l-aħbar ta' ferħ ta' żjara tal-mulej Ġesu li konsagrat tal-Ispiritu Santu biex iwassal bxara ta' ferħ l-fqajrin. Temmu lej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Biex it-twelid ta' Kristu iġeddet lid-dinja tal-lum u jfejjaqa mill-ġrieħi ta' dnub. Temmu lej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Biex l-ħrajjes insara, speċjalment dawk li qegħdin jippreparaw ruħhom għaż-żwieġ, jibnu relazzjoni tagħhom fuq imħabba vera u responsabbli bl-istess mod kif l-imħabba tiegħek għall-Knisja timbena fuq patt ta' fedeltà. Temmu lej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Biex aħna ninħallu mix-xibka tal-konsumiżmu li jniġġes il-festi tal-Miliet Nisrani
ونلقاw lil Kristu ibnek fi qlub f'qajra u ferħana li jinfetħu għad-don tal-Ispirtu bħal Marija u Elizabetta. Temm mulej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Ħaffef mulej biex iżżur bil-ferħ lil fqajrin tiegħek u timlihom bil-barka tal-Ispirtu qaddis tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kont int fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Om Verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qed jagħtina li bil-fert nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-inu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirajħ ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi
reġarat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu bil-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li l-poplu tiegħek isib dejjem ħarsien qawwi f'dawn il-mister qaddisa li fihom jieħu sehem u li btieba sħiħa joqgħod taħt is-seta tiegħek ħalli jikseb dejjem iżjed is-salvazzjoni fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-għaċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam l-ikel imma jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħli sena wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u renina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġena l-irweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-lum nikkonsidraw il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru.
Meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fit-tielet misteru tad-dawl nikkonsidraw meta Sina Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-unħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sina Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-unħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-ħames misteru tad-dawn nikkonsidraw meta Sidi Ġesu Kristu twaqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi salt nagħtik. Ikolli tritin kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-munaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku norfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiġi salt nagħtik kull tritin kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-munaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu issa l-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parid it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-veġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu u lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimarik ħarris tal-feddej. U għarus tal-Veġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibdu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala rigal adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina.
San Paul Messina, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom addesin protetture tana. اطلبوا لله علينا. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-Birom Alla Marija Santissima, imbierka l-Immazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.